l-appell tiegħi huwa dan. Pajjiżna qiegħed isejħilna għaliex f'pajjiżna jinsab fi kriżi politika u kostituzzjonali. Allura pajjiżna qed jitlob minna li nagħtu sem tagħna wkoll. Pajjiżna qiegħed jitlob minna li nqumu fuq saqajna u nagħmlu xi ħaġa. Pajjiżna fuq kollox qiegħed jitlob minna illi ninaqdu. Ninsew id-differenzi. Iva, hemm ħafna opinjonijiet differenti u ħadd mhu perfett. Iva, xi ħadd jista' jikkritika il xi ħadd ieħor, imma hawnhekk hawn kawża komuni, hawn kawża nazzjonali, hawn kawża li tmur ilin mid-differenzi. U hemm xi ħaġa li taqadna. Dak li jaqadna huwa l-imħabba lejn pajjiżna. U r-responsabbiltà li kollha flimkien għandna nġorru biex lil pajjiżna noħorġuh mill-isqaq li daħluh fih u nerġgħu nagħtu lill-poplu Malti pajjiż illi jixraqlu. U għalhekk li jiena nemmen li jekk ninaqdu flimkien ikollna tassew forza flimkien. Forza nazzjonali. Forza li tista' tbiddel is-sitwazzjoni. Forza li tista' tbiddel il-mod ta' kif issir il-politika f'pajjiżna. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista qiegħed isejjaħ lill-poplu Malti biex nhar il-Ħadd joħroġ għal dimostrazzjoni nazzjonali fil-Belt Valletta sabiex juri li huwa wkoll lest iqum fuq saqajh u jagħti semu għal pajjiżna. Grazzi ħafna. Il-bieraħ filgħaxija konna xhieda ta' ħwejjeġ drammatiċi illi pajjiżna qatt ma ra bħalhom. L-ewwel nett, sirna nafu b'allegazzjonijiet illi s-sit tal-famuża kumpanija sigrita fil-Panama bl-isem Egrant hija il-mara tal-Prim Ministru. U hija ma ndurux mal-lewża. Dan ifisser il-Prim Ministru. U li f'din il-kumpanija allegatament daħlu flus mill-Azerbajġan illi jaqbżu il-1,000,000 euro. Fl-istess ħin li l-Prim Ministru kien qed jgħid hekk, 2 min-nies inqabdu ħirġin minn Pilatus Bank, inkluż is-sit innifsu ta' Pilatus Bank, inqabdu mill-kameras ta' Net Television, joħorġu mill-emergency exit b'żewġ bagalji fis-satra tal-lejl. Kien biss wara dan kollu, wara l-11 ta' bil-lejl, illi il-Prim Ministru mbagħad derlu illi għandu jaħtar inkjesta maġisterjali. Il-Prim Ministru Joseph Muscat issa formalment jinsab taħt inkjesta maġisterjali. Din hija sitwazzjoni bla preċedent f'pajjiżna. Meta talab l-inkjesta, il-Prim Ministru messu għamel dak li hu mistenni minnu u rriżenja biex inaddaf ismu. Huwa ta' għajb kbir illi l-Kummissarju tal-Pulizija flok bat lill-Pulizija jinvestigaw immedjatament mar jikol fenkata. Kif għadt il-bieraħ, jiena kont nistenna illi l-bieraħ filgħaxija hekk kif ħarġu dawn l-allegazzjonijiet il-Pulizija jmisshom marru Pilatus Bank, issiġillawh fil-preżenza ta' maġistrat u elevaw kull evidenza utli. Minflok, il-Pulizija taw iċ-ċans kollu li s-sit ta' Pilatus Bank jaħrab bagalja mimlija dokumenti fis-satra tal-lejl.